Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fl-2022 il-pożizzjoni tal-istok tal-investiment dirett barrani żdied bi 38 biljun euro meta mqabbel ma' eluq is-sena ta' qabel, jiġifieri l-2021 din ħareġ minn ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO jirriżulta li fl-2022 anke fl-isfond tal-akbar sfidi internazzjonali il-pożizzjoni tal-istok tal-investiment dirett barrani f'pajjiżna kienet ta' aktar minn 460 biljun euro. Dan fil-waqt li s-sena qabel fl-2021 l-istok tal-investiment dirett barrani f'pajjiżna kien jgħod għal aktar minn 422 biljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sa Diċembru tal-2022 l-attivitajiet finanzjarji u tal-assigurazzjoni kienu jammontaw għal kważi 98% tal-istok ta' investiment dirett barrani f'pajjiżna. Dawn iċ-ċifri ġew irreġistrati fis-sena meta pajjiżna beda jirkupra mid-daqqa tal-pandemija hekk kif fil-bidu tas-sena kienet hemm restrizzjonijiet imposti tal-COVID-19 u bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna li ħolqot il-kriżi ta' enerġija u l-inflazzjoni fil-kontinent Ewropew. Fiż-żewġ okkażjonijiet pajjiżna kien protett bl-aktar mod possibbli grazzi għad-deċiżjonijiet għaqlin tal-Gvern.